Għawdex huwa nieqes minn numru ta' servizzi essenzjali għal persuni b'diżabilità u għalhekk is-sitwazzjoni għalihom u għall-familji tagħhom tkun iktar diffiċli. Dan kollu kien diskuss waqt laqa li l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu s-sibt mal-Federazzjoni Awċija tal-Persuni b'Diżabilità waqt din il-laqa li fija kien hemm preżenti numru ta' ġenituri isemmew fost l-oħrajn in-nuqqas ta' LSCs fil-iskejjel f'Għawdex intqal illi meta dawn l-LSCs ma jidħlux għax-xogħol għal xi raġuni jew oħra, it-tfal ma jkunux jistgħu jattendu skola. Fost il-punti li tqajmu waqt din il-laqa issemma wkoll id-diffikultajiet li qed jinħolqu meta tifel jew tifla jinbidlulhom l-LSCs tagħhom numru ta' drabi matul is-sena, dan fil-waqt li fl-aħħar snin LSCs Awċin għal raġunijiet diversi bdew jaħdmu fl-iskejjel f'Malta fatt li kompla joħloq problema fl-iskejjel ta' Għawdex. Il-Federazzjoni semmiet kif fl-aħħar snin pruvaw ifittxu l-għajnuna mill-Ministeru tal-Edukazzjoni u fakkru kif il-Ministru konċernat qatt maltaqa' magħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq l-importanza li tingħata attenzjoni li tfal kollha u li kulħadd jingħata l-għajnuna li għandu bżonn biex verament naċċertaw li l-familji jimxu l-qudiem. Jakkumpanja lil Bernard Grenk għal din il-laqgħa kien hemm id-Deputat Nazzjonalista Kevin Kutajjar li min-naħa tiegħu fakkar kif id-deputati tal-Partit Nazzjonalista ilhom għal diversi xhur qajmu dawn il-punti fil-Parlament iżda s'issa l-Gvern għadu ma semax il-karba tal-Awċin. Intant qabel din il-laqgħa Bernard Grenk kellu wkoll laqgħa ta' korteżija mal-Isqof ta' Għawdex Monsinjur Anton Tewma.